Fis-suq tal-bdiewa f'Taqali saret it-tieni edizzjoni ta' Festa Annimali. F'din l-attività diversi familji attendew flimkien mal-annimali tagħhom għal ġurnata ta' ċelebrazzjoni u għarfien favur il-ħarsien tal-annimali. Matul il-ġurnata, il-familji kellhom l-opportunità li jiltaqgħu ma' qdiet volontari, veterinari, trainers u behaviorists tal-annimali biex jiksbu aktar għarfien u servizzi relatati mal-ħarsien tal-annimali. Fost taqdiet preżenti kien hemm The Malta Rabbit Club li fost oħrajn tħajjar lin-nies jaddottaw lil fnik li jsalvaw. Għadna Jannar diġà kellna 4. TVM News Sara De Bono mill-Animal Welfare qalet li ħafna nies urew interess li jaddottaw l-annimali. Ġew xi 5 jgħidu naħabba l-adoptions, għadnilhom xi jridu jagħmlu u apparti minn hekk aktar aħna naqgħu fuq inspections mill-adoptions jiċemplu 15317 u jiderġuhom minn hemmhekk l-aħjar. Fil-festa tal-annimali ltqajna wkoll ma' sita żewġ klieb li huma l-mimmi tajnija. Il-klieb huma parti minn ħajti dejjem miegħi fejn jistgħu jidħlu. Jaqodu d-dar mhux fuq il-bejt jew xi ħaġa bħal dik, huma parti mill-familja tiegħi. Intant tefa' ġebla l-bot mis-suq tal-bdiewa ġie inawgurat il-Pet Memorial Garden. Dan il-ġnien joffri spazju għal kwiet għal dawk li jkunu tilfu l-pets tagħhom. Ġew installati wkoll statwi kommemorattivi ta' diversi annimali bħal qtates, klieb u fnik bħala tislima għal pets. Fit-tnedija tal-Pet Memorial Garden, il-Ministru Anton Refolo u s-Segretarju Parlamentari Alicia Buġeja Said qalu li issa n-nies għandhom spazju fejn jfakru l-annimali tagħhom. Tennew ukoll l-impatt tal-Gvern li jkompli jwettaq riformi favur il-ħarsien xira tal-annimali.